بريلانت دانس كل نهار جمعة في 8:30 دايم فوق وان. Il-web tal-grupp parlamentari nazjonalista Robert Kutajjar il-menta fil-parlament dwar rapport fil-gazzetta kulħadd li kixef l-attitudni għad-deputati tal-oppożizzjoni fil-parlament dan meta il-ħamis li għadda bdew jisfidaw għall-ġlied li d-deputati tal-gvern bikliem bħal eja. Robert Kutajjar il-menta dwar dan mal-speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia u qal li issa m'għandux jintalab iżjed permess biex jittieħdu ritratti fil-parlament. Ir-ritratti li kienu ippubblikati fil-gazzetta kulħadd u kixfu l-aġir skandalus li sħansitra inċita l-folla miġbura barra fil-parlament. Il-web tal-grupp parlamentari laburista Andy Ellul għal li kien jippretendi li wara dak l-aġir l-oppożizzjoni tmur fil-parlament u titlob skuża. Jien kont nippretendi li l-oppożizzjoni wara l-aġir xejn din jitus tal-ħamis li għadda u wara dan ir-ruling fejn ikkundannhom għall-aġir tagħhom. Kont nippretendi li jiġu għaw jitolbu apologija, Mr. Speaker. Tkellem dwar dan ukoll id-deputat laburista Randolph De Battista wara l-akkuża tad-deputat David Agius li kienu liħa r-ritratti. Mr. Speaker, l-onorevoli Agius implika u staqsa jekk kont jien liħadt ir-ritratti. Niċħad li ħadthom jien. Jiddispjaċini li ma ħadthomx jien u nassiguraħ li jekk jerġa' jkun hemm dak l-eġir illi joħorġu għan-nofs għalina, iva noħodhom u nippubblikhom għax il-poplu għandu dritt ikun jaf.